Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li miġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Dacia Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Kimbo, distributed by Fasens Beverage Imports Company, Valletta Glass, Majoka Spas. All the leaves are brown, and the sky is gray. California dreaming on such a winter's day. It-tfajla ta' Mark organizzat ikla ma' sħabhom fl-okkażjoni ta' eluq sninu. U dan Mark. Evita li jġrilek bħal Mark. Jekk trid torqod sew bil-lejl. Mattress Collection. Tony Buzuttil, l-għonet grazzi tal-li ġejt fuq Kellimni. Grazzi tal-istadin. Min qalbi. Thank you. Tony, aħna nafuk issa, tajjeb bħala mux għajt kommedjant, imma... Femni... Emmek hija. L-emmixin. You're an entertainer. Komiku. Komiku. Forsi toġobni iktar il-komiċità. Eżatt. Il-fatt li nkun ma grupp ta' nies u narhom jitbismu jew nara xi ħadd jitbissem. Għalija hija xi ħaġa li tini sodisfazzjon. Jiena l-insib interessanti ħafna li issib li inti qatt maħbejt li kellek il-battalji tiegħek mas-saħħa mentali, tajjeb. U xi ħaġa interessanti hija li nies bħalek bħal Hector Bruno, bħal Robin Williams, ikun hemm din il-double life issa din maskla li tilbsu li iktar ma intkom nies komiċi u tagħtu pjaċir lin-nies, però fil-ħajja personalitàkom ikolkom dil-battalja mad-depressjoni. X'inhi il-correlation? Kif tispjega? Mela, fil-verità di ma tiġix mill-bidu, ġifri jekk pereżempju mmur ħafna żmien ilu, ta' suq kemm 15-il sena, 16-il sena, diġà kont bdejt nitla' fuq il-palk u bdiet toġobni l-komiċità. Niftakar kont nieħu sem mad-Dominikani tal-Belt, is-sala San Dominku konna norganizzaw affarijiet komiċi u affarijiet hekk. Kont nieħu gost, qed tifhem? Kont nieħu gost li qed nagħti gost. Jiġifieri minn dejjem qisha kienet fik. Minn dejjem kienet fija. Meta bdejt nikber, issa jew għax tgħaddi forsi minn esperjenzi, jew għax tibda tirrealizza u tibda timmatura. Imma meta bdejt nikber u mbagħad bdejt ninduna illi meta qiegħed fuq palk sewwa u għandi n-nies qudiemi u tibda tisma' dak id-daħ u ċabċib u sabaħu dara, dak il-ħin, taf kif l-adrenalina tikber speċi. Tollik, tħossok tajjeb, jgħid tkun ma tiflaħx dak il-ħin, għal il-moment titfiq. Qed tifhem, ġieli kont biddeni fuq il-palk jew kont marit ħafna. Imma dak il-ħin tinsa. Imma il-punt li tasal id-dar u tħossok f'dak il-kwiet, dik il-ħemda, qed tifhem, Isu jaqa' blok bini fuq rasek dak il-ħin, tħossok waħdek, tħoss ċertu dwejja, ma nafx nispjega fil-verità, imma naħseb illi forsi jew minħabba mill-esperjenzi li għaddejt qabel kif attinti di ma tiġrix li biss. Sfortunatament smajt ħafna każijiet
illi ġraw anka barra minn Malta, per eżempju, jiena wieħed mill-idoli tiegħi kien Robin Williams. Se tifhem wieħed mill-komiċi illi ninżalu l-kappell għax naħseb kien l-uniku wieħed li kien inissilid bis-sima. Sfortunatament, meta taraħ dal-bniedem tajt dan happy go lucky, tifhem da il-bambin God bless him għax dan dejjem jitħaq dejjem bis-sima, imma wara dak il-bniedem hemm bniedem ieħor. Tifhem wara dak il-persuna hemm weġa' illi forsi mhux kulħadd jaf minn fejn ġejja. U same again, naħseb illi kull persuna, kull attur li jħobb il-komiċità u jħobb li l-ta' madwaru jitbismu ma jurix minn xiex ikun għaddej. Tifhem allura għan-nies dik il-persuna happy go lucky. Kollox okay. Imma fil-verità jkun hemm tkun għar minn bniedem normali illi aħna normali ta' ġifieri, imma tkun bħal pereżempju jinnaf bniedem ieħor illi jaħdem ġo fabbrika whatever jew jaħdem ikun fejn ikun bniedem li tidher fuqkom hija għax hemm il-kuntrast qawwi tajjeb diki għax hemm imur għax-xogħol forsi llum burda ta' ħażina. Imma aħna meta naraw il-toni, dejjem naraw it-toni iddaħħaq għax dak huwa il-rwol tiegħu. Fil-fatt meta għaddejt minn żmien l-iswed ngħidlu jien ma kontx nuri. Tifhem? Kont taħbi. Infilt. U naħseb kienet maskla perfetta li. Eżatt. Kienet stajt nilbeż del maskla illi jiena bniedem bajt bniedem l-istess, bniedem li ndaħħaq, bniedem komiku. Imma infilt f'dinja lija, infilt waħdi u ħadd ma kien jaf x'qed jiġri. Toni, inti tkellimt u għat li kemm il-darba provajtu kommetti suwiċidju. L-ewwel darba kont għadek żgħir, kellek 21 sena. Ġaħdek. X'għaddilek minn moħħok dak il-ħin? Sejme naħseb ta' dik l-età naqra aktar tal-biża' għaliex ta' dik l-età ma tkunx għadek immaturajt. Imma kien hemm trigger? Kien hemm trigger. Kont għadni qed noħroġ mit-teens u qed nikber. Kont dak iż-żmien kont noħroġ ma' tfajla wkoll u iffissajt illi rrid nidħol fil-pulizija. U provajt darbtejn, darbiet, u ma rnexxilix. Din kienet parti, ġofija kienet isir kambjament. U ma rnexxilekx, mhux għax importanti ngħiduha, mhux għax kien hemm xi eżami u m'għaddejx. Le anzi, minn 70 ġejt it-tielet u bekk ħatta bi kbira, minn 70 ġejt it-tielet fl-eżami, imma minħabba li jiena għandi problemi żgħar fil-kulur parzjalment colorblind, qed tifhem? Li hija xaġa fiżika li tintiret minn n-nies skoprejt. Ma tistax biddilha? Le, ma nista' tagħmel xejn. Provajt nagħmel operazzjoni provajt infittex nagħmel riċerka biex nara x'nista' nagħmel, u ma missier mħallinix imbaba smajnejja. Minħabba dil-problema ma rnexxilix nidħol fil-pulizija. U ħatta ħażin għax ħassejtni li jien għandi xi ħaġa li żammitni milli nagħmel xi ħaġa li nixtieq nagħmel. Qed tifhem? Min jaf kemm issawwat f'moħħok. U apparti minn hekk, kont nagħmel self-harm dak iż-żmien, darba minnhom. Ħares kienu missieri ħajji, xejn mela mhux dak dik il-persuna mililek, darba minnhom batt blade craft knife u qattajt fellejt wiċċi letteralment. Ma xi tħoss dak il-ħin? Self-harm. Qed tikkastiga? Mhux tikkastiga le. Tiġbed l-attenzjoni biex ħaddieħor speċi ta' tajja tal-lajjut. Eżatt. Mingħajr ma ħaddieħor jinduna li isma' daġralu xi ħaġa ara x'għamel miskin. U l-lom il-missieri għedtilhom li kont biexi
sabni wieħed u tani qabes fuqi u għatta li wiċċi bil-ekk kontattilhom. Imma allura jiena nsaqsik. Jekk għamilli dik il-biċċa tax-xogħol għax taqt tajja tal-lajnuna, mela allura meta ommok u missierek saqsewk għalfejn għamilta? Jew ġaralek? Le, ma kienx jafu li jien. Eżgur, imma inti ħatta l-attenzjoni tajjeb. Għax inti għamilta għall-attenzjoni għax taqt lajnuna. Allora meta ommok u missierek, ara, intebħu, xiġralek, mela hemmhekk huwa perfect timing biex inti tajdilhom jiena qed jiġri li hekk. Għattejt u gdibt. Għalfejn? Għax dak il-ħin meta tagħmilha tħossok tajjeb. Għax ħassejtni tajjeb li għamilta, l-nħares fil-mera u nara li l-nifsin qatta wiċċi bil-blejt u d-dem ħireċ, dak il-ħin ħassejtni tajjeb. Għax kelli rabja ġo fija, qed tifhem, imma mbagħad taf xi jiġri wara jiddispjaċik. Ara x'għamilt. Tifhem qed ninkwita l-omm. Allura ħalli ma Allora aħjar naraqħal zipit u nivvinta skuża xi ħaġa. Għax anka suicide l-istess ħaġa hija xi ħaġa ta' moment ta' ftit minuti sekondi ma nafx kemm. Dak il-ħin hekk tiġik f'moħħok li ħadd tagħmel hekk, qed tifhem, imma mbagħad wara tajt imma kemm jien baħnan ma stajtx għamilt xi ħaġa oħra ma stajtx fittix lajnuna, pereżempju l-aħħar waħda kienet beżbiża kbira. Tant kienet beżbiża li żgur ma nerġax nagħmelha. Mela, morru biċċa. Biċċa. Inti kont fortunat. Mhux darba. Alright, kont fortunat, u għalhekk ngħid fortunat għax daw mhux affarijiet żbieħ li qegħdin nitkellmu fuqhom, imma jiena nixtieq nitkellem fuqhom b'mod vera apert għax nixtieq niġbed l-attenzjoni ta' ħafna nies hawnhekk għax qed ninħasdu bin-nies li jkommettu suwiċidju li ma jkollhomx li jbelħuk, tajjeb. Inti meta kellek 21 ħadd il-Valium 35 waħda, plus li kont xurban. Ħarriġt nixrob qabel tħalt fis-sakra d-dar u ħadd il-pilloli kollha li kellu fil-bot missieri. L-isptar ikkalkulaw li ħadd 35. Pero Alla rrit li flok lajt norqot fil-kamera tiegħi u nibqa' rieqed. Dak iż-żmien missieri kien jaħdem watchman viċin id-dar, ħriġt l-barra bdejt nara triq tinfetaħ ferba għax bdejt nintelef, ovvjament dawa jibdew jaħdmu mill-ewwel fuq ix-xorb, speċjalment tkun għadek kif xrobt. Bdejt nara triq tinfetaħ ferba imma rnex kif wasalt quddiem użad, bum, instabat mal-art. U ħadek ovvjament. U ħaduni l-isptar. U x'kienet ir-reazzjoni tommu kemm issirek once li isma' t-tabib qallhom dan għamel hekk u hekk? Xfettillek, għal xiex, ġaralek ħafna mistoqsijiet, sadattant kienet kelli rabja ġo fija u fuq is-sodda tal-isptar il-missieri meta ġierani għatlu x'ġej tagħmelha, għatlu jinna bodok, għatlu x'ġej tagħmelha. Għax intkom ma kontux titkellmu. Mhux ma konniex nitkellmu, speċi ma rittux, bdejt nara l-kulħadd tikraħ. Tifhem? Wara mux tal-iskużajiet ruħi wara sibtu fuq is-sodda meta mort id-dar ġifieri lura ntfajt fuq u nibki kemm niflaħ niskuża ruħi nħobbok, naħseb dik kienet l-uniku darba as an adult illi għatlu li nħobbok il-missieri fis-sens mhux għax kelli xi relazzjoni tajba ħafna imma xorta, father and son. Tifhem? Ara dak iż-żmien l-affarijiet kienu differenti ħafna x'inti jiena meta saqsejtek ta' 21. Terapija ma kienitx. Le, qost noħlom. Teżisti. Illum il-ġurnata. Illum hawn aktar għajnuna, aktar awareness, għalkemm hawn awareness u din nixtieq nagħmel punt importanti għax daqskemm hawn awareness hemm barra hemm nies li lesti jkisruk. Tifhem? Mux kull min ikun depression jew kull min ikun Mount Carmel mhuwiex kapaċi jagħmel xejn. Jiena kont Mount Carmel. Meta preżentajt iċ-ċertifikat lill-fabrika li kont naħdem fiha l-qormi dak iż-żmien għax kont
Mount Carmel sewwa, wara 6 xhur kaċċewni l-barra, terminaw l-kontratt biskuża illi wara sentejn u nofs qed nagħmel ħafna żbalji u kisruni u għadni mbagħad il-konsegwenza sal-lum. Qed nitkellmu kważi 3 snin. Qed tifhem kisruni, totalment kisruni, għax imbagħad wara tlaqt minn hemm ma stajtx insib xogħol, dħalt naħdem ma' xi ħadd, weġġajt, waqajt, ksirt wieħed mill-irkikel ta' dari, ġejt kważi parzjalment disabled, ma stajx nerfa' affarijiet qalu affarijiet. Finanzjarjament. Finanzjarjament nissejt il-qiegħ f'Diċembru li għadda, laqqas kelli biex nixxi pakket ħalib, anzi kien hemm nies fuq Facebook li min iġiblek xirja, min iġiblek hekk, min iġiblek hekk, literalment spiċċajt kważi nittallab. Laqqas biex. Tony, jiena hemmhekk daqsena ilu jiena kont ġejt fuq programm u inti kont hemm bil-puppets. Aha. Imma jien ma nitkellimx. Jiena persuna li anke jekk nkun qed immut bil-ġuħ, tajjeb, ma nitkellimx. Għatlek, anke ma tant għajna, jien inqata' f'dinja waħdi, mbagħad spiċċajt nagħmel affarijiet tal-crafts bidi, xogħol tal-Christmas, bdejt inbieħhom, bdejt naqla xi ħaġa, għamilt karriera nikol ħobż bil-butil kuljum. Dak li stajt naffordja. Mbagħad beħejt id-dar, issa qiegħed fil-proċess li nimmuvja prattikament. U beħejt id-dar biex nixxi x'imkien iżgħar u nigwadanja xi ħaġa tal-flus biex naqta' l-loan, ħalli ma jkollix loan xi nħallas għax il-bank kissirni u kull ma kien ikoll il-gvern kien itini 137 fil-ġimgħa għajnuna tal-qatt. Minħabba. U kif jitlu l-bank, bum, jieħodhom lill-bank. Allora kont nispiċċa b'xejn xejn, ma qalli xejn. Xejn. Plus li beħħejt affarijiet mid-dar biex nipprova ngħix, beħħejt xi affarijiet. U dan kollu. Anzi. Beda għax ix-xogħol. Tax-xogħol tajthom ċertifikat li kont Mount Carmel. Ifimni, ma tista' tagħmilhom xejn fil-verità għax l-iskuża għatlek. Daw ma qalulix isma' x'inti kont Mount Carmel tispiċċa barra, taf kif? Daru magħha u qalu li qed nieħu ħafna żbalji. Qed tifhem xorta nixtieqlhom il-ġid minn hawn għax jien ma nixtieq dar il-ħadd, imma għandna bżonn noqogħdu attenti għax vera awareness hawn, però hemm barra nies. Toqgħod attenti għax inti bniedem bħalek taf mela dek fġejt minn burraxka bħal dik u rnexxielek telibha, u mbagħad jagħmlulek xi ħaġek u jafu dik tkun kif jgħidu bl-Ingliż the cherry on the cake. Eżatt. Mela, in the meantime, mindu kellek 21 sa xi 4 snin ilu, inti ipprovajt tikkommetti suwiċidju 4 darbiet kollox? 4-5 darbiet. 4-5 darbiet. X'kienet it-trigger? Dejjem kienet ċaġa differenti, per eżempju meta kellek 21 kienet abbat il-pulizija u l-girlfriend. Naħseb l-oħrajn kienu kollha wara l-mami, wara li metet il-mami, naħseb l-oħrajn. Kellimni fuq il-mama. Il-mama wkoll kienet. Il-mama jiena għext mal-mama wara il-papa met 2002 u minn dak iż-żmien issa l-mama kienet mara b'saħħitha, ma kienx marida xejn, però wara li met il-papa il-mama baqgħet sejra l-baħar. Għax bitimmis. Dejt nara ġurnata b'ġurnata b'kuljum nieżla l-isfel. Għax dejjem flimkien. Kull fejn jmorru flimkien, kull ma jagħmlu flimkien, joħorġu jixtru flimkien, ħassitu ħafna. Però dak iż-żmien meta met il-papa kont imur għand psychotherapist jiena. Dak iż-żmien konna nagħmel minibugs u ma stajtx nieqaf rid nibqa' dej, ġifieri dan hu x-xogħol tal-komiku. Qed tifhem il-papa għadu kif miet, jiena tidħol u tferraħ in-nies. Għaddej minibugs minn wara l-portiera bidmuh nieżel minn għajnejja għax qed niftakar li dak iż-żmien kien jaraħ il-programm. Ma kienx jgħidli, imma kien jaraħ il-programm. Allora jien f'moħħi qed nagħmel il-programm. Literalment il-puppets qed jitkellmu waħedhom, qed tifhem? U jiena qiegħed moħħi band oħra.
Ġifieri immaġina naqra kif titkisser. Għaskun taf kif, tifhem? Però rrid nibqa' dej. Għandi idea żgħira ovvjament jiena kont tal-lema. U mhix l-istess ħaġa, però niftakar inqum u ma nkunx ma kellix forsi t-toqol tiegħek, imma isek m'għandekx xabtit jew ikollok xi ħaġa u ġiliet ma xi ħadd. Tidħol fil-klassi, smile on your face. Eżatt, u tibqa' dej. Però kienet tgħinni. Hija vera tgħin. Tgħin ħafna. Kienet Tgħin ħafna. Talleva ħafna. Immaġina kieku inti m'għandekx il-klassi, m'għandekx it-tfal quddiemek. Qiegħda d-dar frokna u tikbi xortik. Jiġifieri kienet tgħin ukoll. Ġifieri tgħin ħafna li tibqa' dej. Però il-psychotherapist dak iż-żmien qalli żomm waħda f'moħħok inti it-tifel tommok mhux ir-raġel tagħha. Iva. Qed tifhem? Qalli qgħod attent għalli għax din issa ħatamlek ir-raġel tagħha. Għalli għax inti issa bqajt id-dar. U ridni nitlaq mid-dar. Ridni nitlaq. Ma bdejtux. Le, ma tarax naħallilhom waħda, le, never, ma tarax. Għatlu di ma s-sax namela. Għatlu li nitlaqa waħda żgur li le. U għext maħħal 13 sena sħaħ, fejn fl-aħħar su 5 snin qabdita depression akuta. U dak iż-żmien ma kontx informat xejn fuq dil-imbirka depression. Qed tifhem? U hawnhekk fej bdiet il-problema tiegħi għaliex jiena ma stajtx nifhimha. Kien hemm fej għajjat magħha, kien hemm fej issupervjajt magħha, kien hemm fej qalt li xi ħaġa ħriġt niġri l barra sabbatt il-bieb qed tifhem u supervjajt u daw bnew fija meta mietet guilt feeling, guilt, sens ta' guilt kbira. Qed tifhem? Għax sajna ġrejt bija l-isptar, ħattalem, ħattalaw, kont najjat maħħa biex toħroġ, ħallit nessi u tiltaqa man nies. U kien hemm waħda minn hawnhekk inselmilha is-Sinjura Polly Kitcher li kienet vera ta' għajnuna kbira, dejjem tgħidli ngħidilha biex toħroġ, imma ma tkunx trid, tifhem? Konna oħroġ magħha dil-mara vera tkun weħeda speċi, tifhem? U tagħmlu kumpanija xulxin anke tmorru żal-Knisja hawnhekk, qatat kollox kienet il-quddies, kollox. U lejn l-aħħar bdiet tinsa kif issajjar, bdiet tibdel il-ġurnata ma bil-lej, tifhem? Il-lejl mal-ġurnata. Ħafna pinnoli? Żgur. U l-pilloli peress li ma baqax tmur għall-kura, bdiet tibqa' toħodhom l-istess ammont. Allora tifhem, insomma, u lejn l-aħħar ġara li ġara. U meta telqet mbagħad ovvjament spiċċajt waħdi u bdew il-problemi tiegħi mbagħad għaliex ma ċċettajtix. Għax din oħra li aħna nitkellmu ħafna fuq awareness, però lilek ħadd ġi fuqek u qallek bħala persuna li tgħix ma' persuna li għandu d-depressjoni. Hekk u hekk tittamel, hekk u hekk kellima. Hija daqskemm diffiċli l-ħajja għal min għandu d-depressjoni u qiegħed hemm isfel. Minni. Hija diffiċli wkoll il-ħajja ta' dik il-bniedem li qed tgħix ma' dik il-persuna. Eżatt. Ekku, ħafna diffiċli li tgħix ma' persuna b'depressjoni hija diffiċli ħafna. Fil-fatt, mbagħad lejn l-aħħar bdejt naqra fuq il-depression biex nifhimha. Biex tifhem. Tifhem biex nifhimha. Diffiċli tifhimha. Pereżempju, is-sodda hija l-għadu number 1 għad-depression. Għax inti tintafa fis-sodda, tibda tali li qed jisbaħ, tibda jidejqek id-dawl, idejquk in-nies. Is-sodda hija fil-fatt minn jibda b'depression tinduna għax jibda jfittex iktar li joqgħod waħdu u fis-sodda minn hemm tibda. Ovvjament issa inti qed titkellem mhux bħala persuna li għext ma' persuna b'depressjoni, però bħala persuna li għexta. Li għexta wkoll. L-istess sintomi tagħha tal-mama bdew jiġru lili.
Tifhem ġifieri bdejt ngħidilha oħroġ sib il-ħbieb, oħroġ. Mbagħad bdejt ninqafel ġewwa jien. Imma naf li bdejt ngħidilha biex toħroġ, imma jiena ma l-istess kliem li kont ngħid il-mamma bdejt niftakarhom xorta, ma bdejt rrid inkun waħdi, ma rrid nara lil ħadd, tajt il-ħbieb kollha, tajt il-baħar, ma bdejt imur imkien. Facebook. Il-Facebook. Il-Facebook kien sar isni għandi ħabib. Il-Facebook kull ma bdejt inħoss, speċjalment affarijiet li huma negattivi, nsib ritratt ta' tifel jibki, tellaw. Għax dak li qed inħoss bħalissa dwejja għandi jabtit nikbi, speċjalment fil-miliet tara u l-Facebook u l-medja soċjali huma naħseb jgħidu, let's say, parti forsi żgħira, okay, mit-trigger għal depression. Għax inti taf tiftaħ Facebook tara tfajliet zbieħ, tara rġiel zbieħ, tara postijiet zbieħ, imma mhux kull ma tara huwa veru. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ewan tamrita il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifhmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Dik naf li klixej u ġbajt najda, imma dak kollu li qed taraw hija biss. Issa, jiena immaġina għadni kif tlift il-mama, jiġi l-meliet, tara kulħadd mal-familja l-mejda mżejna l-ikel, kulħadd maqut il-familja bħutu bil-mama u sabaħu dalam u jien għandi mama u għandi papa. Waħdi d-dar, niprofa nitħaq bija nifsi u namel naqra ta' starter u ta' parsi naqra ċikil, ta' parsi jett namel likla tal-miliet, imma fil-verita ġilja askilt għax kont nħoss l-stonku tiela kif nara l-ikel. Imma biex speċi qed namel bħalhom, qed tifhem daw weġġaw fil-Mother's Day tara kulħadd ritratt mommu. U fil-Father's Day, u kulħadd mal-familja. Kif? Il-mamma kienet it-tarka tiegħekom. Jiena ma niddejjaqx ngħid li jiena mami's boy. Ma niddejjaqx ngħid. Il-mama kienet mhux apparti li tat ħajja. Naħseb li kull oġġett li kien idejjaqni anka l-lum il-ġurnata inkun ma niflaħx inħossa. Anka sempliċiment jekk lej l-aħħar pereżempju meta kienet ħajja li nħossa nismaħħa tieħu nnifs għalija qiegħda hemm. Qiegħda hemm imma anka jekk ma nitkellmux imma qiegħda hemm. Għalija soljef li qiegħda hemm. Illum għal-kem ġili fil-ħodu l-qum u emminni ta' Melanie ġili l-qum u nismaħħa u nisma l-ħoss ta' kuċċarina et tħawat il-kafe. U najt għara edaw reġaġġiet taf kif għal ftit sekondi ta' u mbatni sakam nkun qed inqum. U mbatni realizza najt jien waħdi qiegħed mhux edaw. Taf kif? Imma ġilin u naħseb li qiegħda hemmhekk. U għadha li nixtieq u fil-fatt kont se nġibhom miegħi, imma kif għadtlek qed nippakkja l-affarijiet id-dar u probabbli qegħdin ġo xi kaxxa u ma stajtx insibhom. Waħda mill-isbaħ affarijiet li ġrat li wara li Tarrix.
wara li mietet li bdejt insib ir-rix ma kullhom kien. Ma nispjegaw naqra. Jiena nemmen ħafna fl-anġli, nemmen ħafna fil-ħajja li ikunu qegħdin magħna. U vera di, U r-rix hija jekk taqra u tara r-rix huwa mod kif l-ispirtu jikkomunika miegħek, ħallilek r-rixa, tipo tal-anġli. Kont se nġibhom miegħi u ma stajtx insibhom, però one fine day ftit wara li mietet bdejt insib ir-rix f'postijiet strambi, tipo fuq is-sodda, fil-kċina, fil-kamra tal-banju, u imma darrix minn fejn u ġej. Ftaħt il-kwilt, ftaħta literalment, ftaħta. Għattajta. Kelli xi ġgieget ftaħtom biex nara l-imħadet ftaħt għasafar m'għandix, ħamem m'għandix, għamilt żmien anke l-bib tal-bit ħanalqu biex forsi jekk jistax ikun illi taret rixa u bdaħlet ġur kamra tas-sodda impossibbli, ma insomma. U għamilt mezz illi nara illi ma kienx hemm imkien minn fejn jidħlu dar-rix. Fil-bidu m'għandunajx, fil-bidu bdejt narmihom. Fil-bidu u armejt mhux ħażin, ma tkunx taf. Qed tifhem? Imma mbagħad tara stramba, pereżempju waħda minnhom kienet tħalt sibt rixa ħdej il-friġġ, armejta ġol barmil, tħalt fil-kamra tas-sodda, ħriġt u rġet sibta barra. Taf kif? Mbagħad hemmhekk klikjali moħħi. U għamil xi 15. Għawek qed jiġri xi ħaġa, tħalt fuq l-internet, fittixt u sibt li r-rix huma wieħed mill-5 sinjali li jista' jkun li xi ħadd li jkun kif tlift qed jikkomunika miegħek. U bdejt nerfaħħom. Għamilt forsi dawk il-15 u waqfu. Ma bqajtx insib xejn. Tifhem l-ekstra, mbagħad għax fil-li qed issib kontinwament u mbagħad f'daqqa waħda xejn u inti la armejt, la daħħalt xejn, kollox baqa' kif kien id-dar ġifieri. Imma inti anke fuq il-lejl li mietet il-mama. Ejja, dik oħra pereżempju, il-lejl ara jiena ċempluli fl-4 ta' filgħodu li mietet il-mama. F'xi bejn nofs il-lejl u nofsija nirċievi telefonata u ma rispondejtux, ma lħaqx rispondejtu għax ċempel ftit u qata. U ma kienx hemm telephone number, ma kien hemm xejn. Wara ftit reġi ċempel u rnexxi nirrispondih, però fuq l-iskrin la kien hemm numru blank, literalment blank, xejn ma kien hemm. La private call xejn. U rispondejtu u bdejna hello u xejn kwiet, la ambience fil-background, la ħosta nifs, xejn, la xejn. Hello, uqtajt. U minn dak il-ħin sal-4 ta' filgħodu bħal palpitations, bħal ansjetà li qed jiġri xi ħaġa. Tifhem? U nemmen li l-mama ma metitx fl-4, metet ħafna iktar qabel. Jiena qed naħseb nikkalkula li meta ċissatej. U mbagħad fl-4 ta' filgħodu ċempluli, però minn dak il-ħin ta' telefonata sal-4 ma stajtx norqod. Fanel jenaf, meta mort iġġibel għal-ħwejjeġ mid-dar biex jitflu bihom, kella alarm ħdej is-sodda. L-alarm baqa' jaħdem imma l-minutiera u s-sekondiera kienu waqfin fuq il-for, fuq l-4, timmarka l-4. Imma s-sekondiera għaddejja, għadu jaħdem, imma wieqaf. Dak huwa għalija huwa sinjal ieħor. Wow. X'isem għal-mami? Propja jisimha Marija Konċetta Mary, imma ħafna kienu għax kienet ħajjata, kienet ħejt, meta kienu jiġu n-nies kienu jisibuha bħala Mimi. Għax kienet ħejt l-nies. U l-papa? Papa Filip. Jiena ċerta li għedin miegħek ta' kuljum. Mhux jiena ġorra kullum kien, nitkellem magħha kullum kien, u ċert 100%. Anka meta neħejt il-karozza l-oħra, għax kelli karozza oħra qabel di, peress li kont noħodha bija kullum kien isptar u hekk, meta ġejt biex nbieħħa,
Mux kont se niskrepja fil-verità għax għat marrit joħodha għaddi minnaw għall-iskrep rixtajin u tibqa sejra għall-iskrep. Imma mbagħad kien hemm persuna u tajtilu bċuċata. Kont is-sit li kienet tkun ħdejja fuqu, qed tifhem meta ġejt kont dejjem nimmaġina ħdejja. U meta ġejt biex inneħħija karozza isni neħħejt baby ta' kemm bkejt. Pero jena nerġa' ngħidlek xatlek li jien għandi tifel mommy's boy. Meta niġi nieqsa jiena ma rridx li l-ħajja tat-tifel tiegħi tieqaf. Jiena ċerta li l-mama tiegħek tixtieq li inti tgħix ħajtek. L-om għandha xi ħaġa speċjali. Forsi għax aħna parti mill-om, ħriġna minn ġolom. U forsi s-subin, ma nafx, forsi s-subin iktar close lej il-mama. Imma l-om hija persuna li naħseb li anka wara l-mewt tibqa' segwi l-ulieda. Jiġri. Għalhekk forsi suġġeriment żgħir għal dawk li forsi anke dal-miliet bil-ġildi mommu jew forsi ma jkelbuhiex. Mhux fil-miliet biss sena kollha. Mhux fil-miliet biss, imma għajna jgħidu jiġibu skuża b'dal-miliet biex jersqu iktar viċin lejn il-mama. Tiddejqux tagħmlu ħadan il-pass għax sakemm ħadha magħkom forsi tgħiduha for granted imma wasli titilfuha. Mhux teżhorta tkunu tliftu parti minn ħajjitkom. Jiena naħseb dan huwa għal mhux għall-ommijiet biss imma għal kulħadd naħseb xi kultant ngħixu tant ħajja maġla li dak li jkun jekk hux l-omm, il-missier, il-partner, ħutna, ħbiebna, jiena xi kultant ikolli dawk il-5 minuti u ħanajt ħanibat messaġġ, anki messaġġ li dak li jkun qed tgħidlu qed naħseb fik. Eżatt, importanti anke billi tistaqsi jekk għandek xi ħbieb jew xi ħadd forsi lek ma taraħ tibgħatlu messaġġ, kif int, all right? Mmorru naħdu kafè? Jiena fil-fatt ħaġa li xtaqt insaqsik hija u għanet ma xtaqx inbikkik hekk. Ma ġara xejn normali. Però nafu wkoll li meta tibki u l-emozzjonijiet tiegħek tħallihom ishom tesprimi ruħu xorta jkun hemm xorta isek hemm dak ir-relief. U xi kultant ikollok forsi bżonna. Għaw din is-saying forsi li l-boys ma jikpux għax u marġil imma Lela għaxej, jina naħseb il-vulnerabilità hija l-ikbar. Jima nemmix fija. It's one of the biggest strengths jena lija, li int kapaċi turi l-vulnerabilità tiegħek li mhux dejjem tagħti hija xi ħaġa immensa biha speċjalment fl-irġiel. Mhux fin-nisa biss, imma l-irġiel speċjalment għaw din l-stigma li kif qed tgħid inti għax boys ma tikbix. Għax boys turix il-vulnerabilità tiegħek. Ma naħsibx li huwa l-każ. Jiena xtaqt insaqsik. Bħala persuna li kellek id-depressjoni li għext ma xat bid-depressjoni. X'inhi l-ar ħaġa li jiena bħala persuna naf li inti għandek id-depressjoni x'mandix nagħmel? X'għandi nagħmel biex ngħinek u x'mandix nagħmel għax jiena naf li hemm kelma partikolari li lilek iddejqek ħafna. Ħafna. U mhux lili biss. Mela, immaġina inti għaddejja minn dil-problema u tiġi għandi, aħna ħabib, sewa ġejt għandi, isma ton. Mux għet nħosni tajba, għet nkwieta, għax għet nħosni naqra anzjuża, naqra depressed, u niġi u għamel kuraċ, mel, il-ħajja mux jek sejra, daqqa jemu daqqaw. Inti taħseb li nkun qed ngħinek billi ngħidlek kuraġġ. Le. Laqqas xej. Sfortunatament, anka meta għattella per eżempju.
Fil-fatt naf li ħafna ħajgdbu kuraġġ. Kuraġġ, please tikbu ix, għall-inqas meta kunet id-darjien tikbu ix. Imma naħseb jiena dak li jkun. Ma kunet jgħidha mingħajr meaning, ma jkunx qed jaf, ma jkunx irtu weġġa jew. Vera, it is their way li qed jgħidulek ejja. Forsi jiena għamel kuraġġ. Imma importanti li ngħidu hemm barra li xi kultant meta jkollok xi ħadd li qed ibati depressjoni u tgħidlu dawn l-affarijiet isma' kuraġġ mhux xejn, isek qed tagħlaq il-bieb. Eżatt. U qed tgħidlu kuraġġ, ciao bye. Bye. Tasek. Diki. Mela, sfortunatament anka fuq l-awareness li orret, mur fittex lajnuna, mur fittex psychotherapist jew psikjatra, mur għandu. Jekk l-isbaħ ħaġa li bniedem li għaddej minn żmien ħażin tista' tagħmillu, tajjeb, isma' itlaq kollox minn idejk, tajjeb, ħalli kollox minn idejk, ejja amorru nieħdu kafè, jew niklu xi ħaġa flimkien u nitkellmu. Tajjeb, issa jekk morniex ħdej il-baħar, jekk ma morniex fejn ġnien, jew morniex nieklu, jew ħadna kafè, li qed tisma' bniedem qed jaqla dak kollu li għandu fuq l-istonku. Jirreġetta ġitni l-kelma fil. Però vera dak ikollok. Eżatt, però trid tifmu, trid tidħol fiż-żarbun tiegħu. Ma tistax iva għandek raġun ta' vera sewwet tajt. Imma mal kuraġġ taf kif tittifmu. Iva għandek sewwet tajt, jien għaddejt minna di, naf xi ġifieri, però tagħmel xek, toqgħodx taħseb fuq. Taf kif bniedem trid titħossu miegħek, tkun miegħu u tisimgħu sew dak li qed jgħid u tħallih jaqla. Tifhem tħallih jaqla dak ikun qed jistrieħ. Tifhem sab spalla ma' min qed jiftaħ qalbu. Issa forsi jiena lek ma kontx infittex lajnuna għax l-immoralt psikologu jew psikjatra li noqgħod qudiemu hekk fuq siġġu u nistħajlu jisu bnidem robot jew tal-plastik ġast qed jismani mela hu daw il-pinlu li jagħmel da hekk għaf kif inħossni quddiem xi ħadd li huwa mhux qed jifhimni, ġast qed jismani imma mhux qed jifhimni. Għalhekk kont għatlura, però llum grazzi għal Richmond Foundation u grazzi għal Daniela li m'għandix kliem biex nirringrazzja għax sibt ħabiba fiha. Illum għadni qed nieħu għajnuna, għadni f'kuntatt magħhom, qed tifhem jiġifieri kultant issib xi anġlu jgħinek, jiġifieri taqtawx qalbkom. Għajnuna anka jekk għandkom ħabib jew ħabiba jew xi ħadd li jismakom sew, tkellmu, tgħodux tiddejqu, li titkellem hija nofs il-fejqan diġà. Li tinalqux ġo fikom, għax jien naf xi ġifieri. Inalaq ġo fija għal ħafna żmien u dik għamilt ħafna ħsara. Inti 4 snin ilu, jew 3 snin ilu, meta provajt tikkommetti suwiċidju kienet waħda gravi. Gravi dik kienet. Gravi u però kif jgħid il-Malti Alla refak minn xarek għal kemm xarek. Għal aħuli. Xarek mhux jagħtem imma hekk jgħidu. Naħseb għalhekk waqali. Għax xebba jirfani minn xari. 4 darbit wara xulxin u naħseb issa ma jridx jitla. Inti mort Mount Carmel. Mort Mount Carmel. Għaddejt minn esperjenza ma tantx domt. Kull ma domt jumej pratikament. Però ma morċ hemm mal-kura. Żgur. Flimma sens, spjegali. Għax għall-inqas iż-żmien li kont hemm jien issa ma nafx minn dak iż-żmien sallum x'ġara għax hemm min jgħid li tranġa, hemm min jgħid li għadu l-istess, ma nafx ġara. Jiena kont fl-admission ward fejn in-nies kienu mħaltin. L-ewwel ħaġa tfajlet u ġuventur, nisa u rġiel. Kien hemm minnu f'sitwazzjoni ħafna iktar gravi minn tiegħi. Sewwa. Bħala livell ta' mart mentali kien min kien oli
u men kien inqas. U dik definitivament mhix tajnuna għal ħadd. Le, da żgur li le, fimni, meta jiena kont ġej minn x'ismu minn suicide. Ovvjament wara għamilt ftit żmien l-isptar Mater Dei, u mbagħad minn Mater Dei tefawni hemmhekk għax weduni li sensib il-ġenna tal-art. Tipo, ta' x'kien jonqos pool, għax qalu li hemm ġnien, qalu li tista' toħroġ fil-bitħa, u sabaħu dalla, fil-verità ma sibt xejn minn dan, kull ma sibt. Kont toħroġ fil-bitħa? X'bitħa? Kif tħalt neżżawni literalment ħadu li kollox. Kollox ħadu li. Kull ma ħallew li għaxina smoker, kull ma ħallew li il-pakket ta' sigaretti fidi, biss. Mobile, basket, kollox ħadu li. Kollox. Ġast ħallew li il-pakket ta' sigaretti. Dik biss li juħdulek kollox. Dik diġà. Hoj, għaw fejt ħalt. Speċi. Ħabsu. Tħalna ma' il-toilet. Kif tħalt wara ftita mort tħalt fit-toilet, sibt kontraseptiv fit-toilet. Plas li t-toilet kien inkallat. Tifhem? So li ġenet għal-post. Xej, zero. Hemmhekk il-jumejn li għamiltem, la ħsilt, la xrobt, la kilt, xrobt. Kif tħalt offrew li kafe. Ġomak tal-plastik, pulsir ġo fih mimli tartru tal-kafe. Iswed. Kif indunajt li wara l-xrobtu kif indunajt għadda sekku. La nixrob, la kilt, la nħsilt, xej f'dawk il-jumej. Lanqas pillola li kelli bżonn, jiena naħu pillola kull jum minħabba biex ma noqgħodx naħseb u newden. Jiena noħodha miżmien. Laqqas dik ma kellhom u ġabu ili fis-7:15 ġabet li Daniela. Ma kellhomx it-tip ta' pillola li kelli bżonn. Imbagħad ġabet li Daniela ta' Richmond fis-7:15 u tawili fis-sija ta' filgħodu u dijek ma noħodix. Meħe dawk titver. Nibda nħoss trid tkun u ġieħ kbir frasi. Tred ħafna bihom. Tifhem? Anyway. Li kieku Kamra ta' sodda waħdek? Kamra ta' sodda le, konna 8, jidher li konna 8 fiha. Imma mbagħad ġiet persuna naħseb batil il-bambim mis-sema, probabbli jarafni għax jafni fuq television għalli jisma' ton għalli għaw kamra għalli kull ma fija sodda biss għax hemmhekk is-sodod just sodda saqqu forsi 4 tiswaba miksib kaver tal-plastik u mħadda ċatta. Imma għalfejn? Ma nafx, minni ma nafx. Għalfejn? Għanajdlek, kienem għattus joqot ma' residenti, kont nitħasru. Ma miskomx li kolkom soddakom dal-menu? Le. Għandi ritrat kombinazzjoni, ma ħattu xina, ta' għax kombinazzjoni għet il-għalli fuq Facebook, tela da' ritrat ta' tara rafta del-kamera di fej kont jien. Tifem? U xebbaħta ma f'xi kamp ta' konċentrament ta' Auschwitz, eġek isa. Jekk ara jiena ma taħriġ minn hemmhekk, ħassejtni ħażin għal dawk in-nies li ħallejt warajja. U ma taħriġ minn hemmhekk tant ġrejt li spiċċajt fuq il-Central Strip ta' ħattar taħna u niżlin. Ġrejt ġifieri, ġrejt laqt għax ħassejtni għasfur għadu kif telaq minn gaġġa, ġrejt biex dak il-post ma nerġax nkun fih. Tant ħassejtni liberu dak il-ħin, vera tajt li jum, mux jumej, ma tant ħassejt meta jaħdu lek il-libertà u jaħdu lek l-arja ta' barra, ma jibqalek xej. Ġrejt biex naqbad Bolt għaw taxi, whatever, fuq Central Strip, ħalli kif jiġi jaqbad jipikjaru nitlaqlem. Jena nispera ġifiri li f'daw l-4 snin l-affarijiet inbidlu. Hope so. Tant ċandi fidi, imma għax mux post. Ma nistix nifhimhom daw l-affarijiet. Di bis ngħidlek, Melanie, li kieku għamil ġurnata jew 2 oħra, kont lest li nara kif nagħmel biex nerġa' weġġa' lil nifsi. Tajjeb ukoll, ġifieri. Hemm ġew stess. Ġew minħabba. Kont diġà bdejt nippjana kif. Ejja, diġà qed nippjana kif ħaweġġa' lil nifsi għax ma tistax, ma tistax. Immaġina li tinsix ma tlekx li inti għandek persuna miegħek il-ħin kollu, ġifieri kull pazjent għandu persuna miegħu sewa biex da ma jagħmel xejn.
ġuri jek tmur il-toilet, jek torqot, jek tara television, jek tista tara television, għax il-telefon u television, laqas titkellem privately, ma tistax. Il-telefon kien ġo sala ġo l-kurutur fej jaraw il-television. Ġifiri, ma tistax titkellem private. Xej, ma nistax nimmaġina l-ewwel ħaġa ħassejtni tajjeb li l-mamma ma ħallejtix tmurem. Ħassejtni għad ara proset għamel ċaġa tajba li ma ħallejtix tmurem. Imma meta tispiċċa hemm ġew, dik kienet it-beżbiża tiegħi biex meta f'moħħi jitla xi ħsieb ikraħ ta' suwiċidju, ara ma terġax għax hemm ġew qed jistennik. Mela ibqa' dej bħajtek. Ara. Jena naħseb hemm żewġ tip ta' nies li jikkommettu s-suwiċidju. Hemm dawk bħalek li trid tikkommetti suwiċidju imma qisek somehow qatt ma tasal. Tiftakarx għatlek fil-bidu? Ħansemmi fellejt wiċċi, self-harm. U inti għatli xi ħaġa oħra naqra grafika, ma ħanajda mbagħad jagħmlu li jridu jekk jaqtawha. Inti għatli l-aħħar darba li inti provajt tikkommetti suwiċidju, l-ewwel ħaġa li għamilt il-ħabel monqok. Mbagħad beda jweġġak. U ddeċidejt le ta'. Le, ma rridx, le, eżatt, għax inti tkun trid li minar tbatija ta' xej, tifhem, daqshekk titfi switch. By the way, depression mhix xi ħaġa li titlaq marda bħal meta kellek riħ ħadd il-pillo li waddilek. Illum jew għada terġa' tolli rasa. Waves, eżatt. Jien pereżempju jaffettwani ħafna il-weather. It-temp. Meta jkun qed jaqleb it-temp bejn sajf u xitwa jew xitwa u sajf jaffettwani ħafna jiena. U nerġa' niġi naqra depressed. Però din is-sena fittix tlajnuna. Supergirl Daniela minn Richmond. U hemm majnuna. U vera kienet proud. Jiena nixtieq minn dal-podcast minn qed jismana, jagħmel kuraġġ. Jekk qiegħed hemm isfel, hemm iċ-ċans li terġa' titla'. X'imkien hemm ħabel fejn titla' miegħu. Eżatt, hemm id-dawl, hemm fejn titla'. Forsi min qed jismana wkoll imur ifittex lajnuna u wkoll jekk jgħix ma' persuna bid-depressjoni li nippruvaw nifhmuhom iktar, forsi nitalmu naqra iktar, però inti llum il-ġurnata aħjar. Aħjar, ħafna aħjar. U m'għandix kliem biex nirringrazzja l-bambin u lill-mama għaliex kull darba li għattela tinħossni qiegħed ħażin finanzjarjament jew għandi bżonn ix-xogħol. F'daqqa waħda nirringrazzja l-bambin u l-mama xogħol għandi u għaddej mhux ħażin bħalissa. Għandek il-ben? Għandi il-ben, kumpanija ħelwa wkoll. Il-Ġurdin. Imma nħobbu ħafna. L-ewwel għatlek kif għatli Ben għatlek dan ta' Michael Jackson. U rajt il-film tidilu. Kien l-ewwel kanzunetta tiegħu Ben tal-Ġurdin. Rajt il-film tidilu biex inġeddet. Huwa sabiħ li narak bid-bissima fuq wieċek naf li mhux dejjem dik id-bissima tkun vera. Vera għax kif għadna fil-bidu. Nafu naħabbu naqra, ma le, bħalissa għaddej mhux ħażin bħalissa. Ġifieri naf ċert mhux naf li se jkun hemm żmien fej ħanerġa', però issa tallimt bil-mod iktar sirt aware mid-depression, naf għalfejn taqbadni, naf xi tkun il-problema. U nipprova nittakilja kif se ndur magħha. Naf il-min għandi ċempel, eżatt. Dik naħseb waħda mill-iktar affarijiet importanti. U ħaġa oħra nixtieq nagħti dan il-ħsieb jew tip jekk tħossukom dawn flok tmorru ġo sodda
jew oħorġu għamlu passiġġata, jew jekk tħobbu taqraw fin-natura, baħar, whatever, jew qaraw, jew għamlu xi tip ta' crafts, jiena nħobb ħafna x-xogħol tal-idej. Għax taljenaw ħafna raskom. Fis-sodda kull ma ħatamlu, tintafu fis-sodda u l-ħsieb jirdoppja, jittripla u hemmhekk tibda l-problema. Tony, grazzi ħafna. ħafna. Nispera li kien taġit għal ħafna nies. ċerta li ħafna nies. Dak u l-anti għaj. ċerta li ħafna nies li semawna kont tajnuna kbira. Grazzi ħafna. Grazzi lilek ta' l-opportunità. Għalik għandi. Ejsa, hej. Għaddar. Għandi trattament grazzi lil Majoka. Ejsa, hej. Tajjeb, tmur toqgħod tagħmel naqra self-love jgħidulu dan. Nitħabbeb. Titħabbeb li kif se. Ismani, daw affarijiet importanti ħafna. Ijwa, da żgur importanti. Inti tagħti l-imħabba lilek innifsek. Eżatt. Issa jekk inti messaġġ huwa jiena li messaġġ jekk tittiju li nieħdu. Fil-fatt diġà bdejt, qed nagħmilha priorità li kull xahar immur nagħmel messaġġ, jiġifieri sensib. Tista' daċċar ħajġik b'xejn. Proset, grazzi ħafna. Mela, hawnhekk għandek naqra fwieħa The Icon by Antonio Banderas, grazzi lil Taxbix Perfumery u għad-dar il-ġdida. Għad-dar il-ġdida. Housewarming u sempoġġik post prominenti. Tajjeb, mela dan huwa bażikament tpoġġi il-likwidu fih u mbagħad ikollok il-dak xajdulhom. L-sticks tal-fwieħa. Diffuser. Ħadd ma qalli jien kont nafa. Insejta. Diffuser, grazzi lil Valletta Glass, importanti. Grazzi l-sponsors. Ovvjament. Grazzi mill-qalb lilek. Grazzi ħafna. Qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi il-Ellison, Herba Ellison għal xar, il-Gabivella għal makeup, il-Morgan għal ħwejjex u Luxonas Asset. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Ferrara Casa, Amrita Foot Care and Wellness Center, Dacia, Malta, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Risorsi, Mattress Collection, Kimbo, distributed by Fastens Beverage Imports Company, Valletta Glass, Majoka Spas,